Il-ftehim bejn l-Avukat Ġenerali u Darren De Bono magħruf bħala it-Topo li ammetta ħtija dwar l-attentat ta' hold-up fuq il-head office tal-HSBC fejn ġew sparati tiri fid-direzzjoni ta' uffiċjali tal-Pulizija u għatti oħor ta' demotivazzjoni għal membri tal-korp m'hemmx rispett tax-xogħol importanti u perikolus li ta' kuljum jagħmlu l-Pulizija. Hekk iddikjarat il-Malta Police Union fis-qarrija fost kritika li bil-patteġġament li waslet għalih l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg is-sistema ġudizzjarja fallit bil-kbir. Għaldaqstant l-MPU stiednet lil Buttigieg biex fl-ewwel ċirkostanza ta' sparatura jattendu hi u l-istaff tagħha ħalli mhux itħoss li tara l-mewt mill-qrib. L-MPU qalet li tinsab skantata daqskemm diżappuntata bl-aġir tal-Avukat Ġenerali, partikolarment meta De Bono kienet jiffaċċja akkużi serji fosthom ta' attentat ta' omiċidju li setgħu waslu għal sentenza ħafna aktar ħarxa. Dan għaliex l-Unjon tenniet it-twemmin tagħha li l-ġustizzja mhux biss għandha ssir iżda tidher li qed issir. Minnaħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista stqar b'mod ċar li jistenna li l-Avukat Ġenerali minnu fih tagħti rendi kont u l-ispjegazzjonijiet kollha meħtieġa dwar x'deċiżjonijiet ittieħdu minnha f'dan il-każ li fih twaqqgħu akkużi serji ta' tentattiv ta' omiċidju. L-erba' filgħaxija d-diviża ta' De Bono imexxija mill-Avukat Edward Gatt resqet rikors urġenti quddiem il-qorti fejn ingħad li l-akkużat kienet jiddikjara ammissjoni wara l-patteġġament li sar mal-prosekuzzjoni. Dan il-ftehim inkluda li l-akkuża ta' attentat ta' qtil tinżel għal waħda ta' attentat ta' feriti gravi fil-konfront ta' żewġ pulizija. Bekk kien ikkundannat 10 snin u nofs priġunerija u multa 18,000 euro wara li ammetta l-involviment tiegħu fl-attentat hold-up li seħħ fl-2010 u kien ordnata ħallas ukoll aktar minn 11,000 euro fi spejjeż tal-qorti. Dan kollu wassal biex il-ġuri jkun post wara talba tal-aħħar minuta li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jagħmel biex Darren De Bono ikun inkluż fil-lista ta' xhieda tal-prosekuzzjoni.